311 il-każ attiv, 171 każ ġdid f'7 ijiem. Imma għall-Prim Ministru Robert Abela is-sitwazzjoni għadha taħt kontroll. Ikkonferma li s-sitwazzjoni għadha taħt kontroll. Robert Abela li għall-kuntrarju tal-Professur Gawci neħa l-maskra biex indirizza lill-midja sejjaħ konferenza wara laqgħa twila mal-MCSD li fiha kien deċiż li l-attivitajiet tal-massa ikollhom limitu ta' 300 persuna. Minkejja li t-tobba kienu qed jgħidulu li bir-rata ta' trasmissjoni li għandna bħalissa dawn in-numri xorta se joħolqu l-problemi. Iżda tul il-konferenza għal xi raġuni il-Prim Ministru beda jipprova jagħti x'jifhem illi l-każi splodew wara l-ftuħ tal-ajruport. Da minkejja li l-każi importati kienu ftit fil-waqt li dawk mill-attivitajiet tal-massa kienu ferm akbar. Diversi kienu l-ġurnalisti li staqsew jekk iġorx ir-responsabilità tal-klim li kien jgħid sa ftit tal-jimilu bħal mewġ fil-baħar u li taw sens ta' sigurtà falsa. Xi ħaġa li deret li urtat lill-Prim Ministru li baqa' ma ammettix li dan kien kollu klim żejjed. L-ar ħaġa li wieħed jista' jagħmel f'dan il-mument huwa li wieħed jipprova jfittex it-tort jew ir-raġun. Bidejja fuq il-kuxjenza tiegħi flimkien mal-bqija tat-tim tiegħi nista' ngħid li mis-7 ta' Marzu illi għadda għexna l-iktar xhur żgur diffiċli ta' ħajjitna. Sa dan it-tant fost il-miżuri l-ġodda li se jittieħdu se jkun hemm multa ta' 50 euro għal min ma jkunx libes maskra jew visor fil-ħwienet f'tal-linja u fuq il-vapur ta' għawdex fost oħrajn. Net News taqsa li Robert Abela jekk hux beħsibu jagħti xi tip ta' amnestija fuq dawn il-multi, bħalma kien għamel fuq multi li kienu diġà tħallsu minn persuni li nqabdu fi gruppi kbar fi żmien ir-restrizzjonijiet. Xi ħaġa li kien ħabbaru stess fuq l-istazzjon laburista ftit ta' xurilu. Weħel il-multi mhuwiex kriminali. Iżda nixtieq li jkun hemm dal-mekkaniżmu li permezz tiegħu persuna anke jekk diġà ħalset il-multa tkun tista' tapplika biex tinħafer il-multa jekk tħallset diġà tista' tingħata refund lura. Madankollu fil-konferenza tal-ġimgħa filgħodu Robert Abela ċaħat għal aktar minn darba li hu għatta xi amnestija fuq multi. Ma ngħatat ebda amnestija min-naħa tal-Gvern tafu biżżejjed ma hemm ebda ħsieb illi tingħata ma hemm ebda ħsieb illi tingħata amnestija. Il-Gvern ma ħassar ippermetti li l-Gvern ma ħassar ma ta' ebda amnestija. Taf li ma tajn ebda amnestija. Amnestija, meta inti tagħti amnestija tfisser li xi ħadd weħel multa u l-Gvern jew awtorità oħra ħafirilu. Le, ma ġarax hekk min kien laħaq weħel il-multa, kellu jħallasha dik il-multa. Li jkun hemm dal-mekkaniżmu li permezz tiegħu persuna anke jekk diġà ħalset il-multa tkun tista' tapplika biex tinħafer il-multa jekk tħallset diġà tista' tingħata refund lura. F'Kastilja l-Prim Ministru insista li l-qasam mediku qed ilaħħaq mingħajr problemi ta' xejn. Kliem li jikkuntrasta bil-kbir ma' dak tat-tobba tas-saħħa pubblika l-MAPHM li fi stqarrija maħruġa ftit tal-ħin biss qabel l-istess konferenza qalu li l-professjonisti fil-qasam tas-saħħa pubblika kienu sfiniti u demoralizzati.